Inselmilkom nilqakom għal-programm ieħor mis-sensiela IAF 20 minuta. Meta xi ħaġa tolqot nkun nixtieq li naqsam magħkom u riċentament ħareġ dan il-ktieb fuq is-suq il-Maltin emilhom drawwietom u ġrajjietom tal-awtur u r-riċerkatur Steve Borch. U dan il-ktieb laqatni għall-iktar li laqatni huwa għaliex ħafna drabi meta nitkellmu dwar storja, nitkellmu dwar l-istorja xi ħaġa astratta, però dan huwa ir-relazzjoni intima biex ngħidu hekk li kellhom il-Maltin u l-Maltin nasal biex ngħid il-Maltin tat-triq in-nies komuni mal-Ingliżi tal-bidu biex ngħidu hekk tal-Imperu Ingliż għaw Malta, tal-bidu li Malta kienet kolonja tal-Ingliżi. U l-ġrajiet li Steve Borch iniżlilna f'dan il-ktieb huma rendi kont ħaj ta' persuni li sa qabel ġie ppubblikat dan il-ktieb fil-maġġoranza tagħhom kienu għadhom ħajjin. U r-relazzjoni li kellhom u Malta dak iż-żmien miktub b'Malti li jifhmu kulħadd biex ngħidu hekk, però jiena konxja wkoll li forsi mhux kollha se jirnexxielkom ikollkom il-kopja ta' dan il-ktieb u allura nixtieq li llum stidint lil Steve Borch hawnhekk biex jirrakkuntanna ftit mill-affarijiet li hemm ġo dan il-ktieb, mhux biex ma tixtrux il-ktieb imma biex tieħdu gost bħalma ħadd gost jien min għadu jiftakarhom daw l-affarijiet jew forsi n-nannit tiegħu qalu għamlu se taqbdu nostalġija kbira u se jfittex anzi li jkollu dan il-ktieb u jaqraħu għall-affarijiet tiegħu. Però malajr inlaqakom ma' Steve Borch, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tiegħi. U grazzi lilek. U jienet li dan huwa l-bidu tal-kolonjaliżmu Ingliż għaw Malta biex ngħidu hekk il-Maltin, ir-relazzjoni tagħhom mal-Ingliżi, xi ħaġa li laqtitni hija li inti pinġejt l-aspett ta' kif l-Ingliżi kienu jħarsu lejna wkoll. Per eżempju, Malta kienet magħrufa bħala the island of bells, smells and pregnant women. Ġifieri hawnhekk kienu jarawna lietna. Tista' telabora daqsxejn int dwar dawn u dwar min intervistajt ukoll u x'qallek fuq għax 20 minuta biss għandna. Mela qabel xejn il-ktieb ħad li 18-il sena l-ewwel volum għax hemm volum tal-inqas ieħor li tiġa miktub. L-14 sena kienu biex nidentifika nies Maltin li kienu għexu u twildu fis-snin 10 u 20 tas-seklu l-ieħor. Ħafna minnhom illum Maltin, bejtin. U l-għan tiegħi kien li dawn in-nies li ħafna minnhom ma kienux magħrufin barra mill-konfini tar-raħal tagħhom, jagħtuni rakkont intimu tal-ħajja tagħhom viżavi kemm l-Ingliżi li dak iż-żmien kienu jaħkmuna, kif ukoll ix-xogħol tagħhom li kienu jagħmlu f'Malta l-komunità. Issa, fid-daħla tiegħi iva sewwa qed tgħid int jagħti stampa ta' kif il-Maltin ta' dak iż-żmien kienu nħarsu lejn l-Ingliżi. L-Ingliżi naturalment kienu nħarsu lejna bħala art li qed jużawna għas-servizzi tal-militar tagħhom u l-etniċità tagħna ta' Maltin, għax dan huwa studju etnografiku, ma kienx hemm sforz min-naħa tagħhom biex jifhmuna. Ġifieri minkejja dik ir-rabta kbira li kienna mal-Ingliżi, aħna ħafna minn dawn il-Maltin, dawk li kienu jaħdmu mal-Ingliżi u kellhom allura paga tajba kienu kważi jadurawhom. Fil-fatt jgħidlek min iħobb lill-Alla u lir-Reġina ma jbati qatt. U l-ieħor jgħidlek l-ispeċi mnalla kien li kienu ħadmu l-ammiral. Imma mill-banda l-oħra dawk il-Maltin li ma kienux jaħdmu mal-Ingliżi, xi drabi regolamenti li kienu jgħaddu għaw Malta u ħafna minnhom kienu jkunu ġejjin mill-Renju Unit qabel ma kellna l-gvern responsabbli jew anki wara, baqas kienu jkunu konxi tal-Ingliżi għaliex qed jagħmluhom. Pereżempju, inti hawnhekk fost dawn naħseb qed talludi għas-sajjieda u l-bdiewa. Żgur, pereżempju s-sajjied. Kienu reżistenti ħafna u ġveru għal-liġijiet li bdew idaħħluhom l-Ingliżi. F'din ir-riċerka is-sajjieda tara id-drafts l-abbozz tal-liġi li ħassir fis-sajt tal-Ibħra Maltin. U fil-waqt li l-esperti tas-sajt fis-snin 20 bedu jgħidu li ngħidu lis-sajjieda Maltin biex jibdlu l-ġbieki il-malja tagħhom kemm tkun kbira u fejn jistgħu jitfgħu x-xibka, l-ispetturi tas-sajt Maltin qalulhom jekk nagħmlu hekk rowwixta jkollna għaliex dawn mhux ħajifhmu l-aspett xjentifiku tagħkom li qed tippruvaw tinfurzaw fuqhom. Anki wkoll pereżempju fejn tidħol il-bidja t-temp u l-klima tal-Ingilterra kienet differenti għal dik Mediterranja. Iva. U allura l-bdiewa Maltin
skont mir-riċerka tiegħek turi li kienu resistenti għax kienu qed jgħidu daw l-esperti. Fa' speċi daw, tajjeb fl-Ingilterra, ma mhux neċessarjament huwa tajjeb għalina, ġifieri dik ir-reżistenza kienet teżisti mill-bidu, però naħseb imbagħad kienu jkollhom jaċċettaw, mhux veru l-affarijiet, kienu aċċettaw. Li ħareġ interessanti, dan fih kapitli, diversi kapitli li hemm differenti mhux l-istorja minn ħajaqra l-istorja x'qed jaħseb ħadd ieħor, imma ir-rakkont huwa fl-ewwel persuna singular. Jiġifieri kif taqra r-rakkont ngħidu aħna ta' Ċikku Qasa. Wieħed mill-ewwel intervistajt. Ekku, l-ewwel persuna intervistajt minn Ħal-Qormi. Li dan kien ħabbies, kien dulċir, kienu mbazzar baħri, kien fuq dan Ċikku Qasa, kien fuq vapur li ġi marraq mill-Ġermaniżi fil-Gżejjer Orkney. Mbagħad ġie lura Malta daħal man-nafi u daħal soldati, ġifieri tista' timmaġina l-ħajja tiegħu kulurita. Jirrakkuntalek anki ma nafx ta' Ċikku Qasa, it-tiċ tiegħu minn il-gwerra. Eżatt. Ux veru? Eżatt. Allura inti tieħu stampa ċara hawnhekk, forsi hemm min semaħħa minn rakkonti, jien qatt ma kont rajt dwarha żgur. Ta' t-tiċ kif kien isir fi żmien il-gwerra, laqas qudiesa ma kienet issir. U dak iż-żmien min jaf kemm kien importanti għalihom l-aspett reliġjuż u ta' twemmin. Ekku, għax inti jkollok kemm it-tejjeġ u jkollok iż-żwieġ u jkollok il-mejda u mbagħad ikollok il-ħarġa. Issa, li huwa għani dan l-ktieb ħadli tant snin għaliex fuq naħta wara tiegħu għandu mal-500 annotazzjoni, ġifieri referenza, li tagħti dettalji aktar għal-rakkont li tkun qed taqra. Jiġifieri kif inti qed taqra dan ir-rakkont, pereżempju rakkont li hu interessanti huwa li ngħidu aħna il-kapitlu kollha interessanti ta' Anġlu Zerafa minn Marsa Xlokk. Dan il-ħin kollu omru jistudja u jaqra u fil-gwerra kien wieħed mill-Maltin responsabbli biex jagħmel manutenzjoni tal-kanuni tal-Bofors li qed jisparaw kontra l-għadu. Jiġifieri kieku ma kienx nies bħal Anġlu Zerafa li sallum ma kienx magħruf pubblikament, mela aħna kienu il-kanuni jixpakkaw bisħana. Issa, aħna, Simon, konna drajna li kulħadd itambrilna li, per eżempju, bl-istereotipar Marsa Xlokk mela bil-fors kollha sajjieda. Le, aħna qed naraw li hawnhekk kienu bniedem li huwa ta' skola u tekniku. Li l-Ingliżi kienu jafdawh jagħmel il-manutenzjoni fuq il-kanuni. Kellek il-krema ta' Malta, il-kottonera u l-belt u l-furjana. Ġifieri ma noqogħdux nieħdu l-impressjoni hawnhekk jidher biċ-ċar ir-realtà, il-verità ta' Malta l-polz tagħha kif kien iħoss. U kemm hu sabiħ ktieb bħal daw għaliex ilħaqthom eżatt qabel mietu lil daw il-persuni li qed jirrakkontaw first hand experience biex ngħidu hekk. Ilħaqthom qabel mietu. Meta aħna fuq dawn iż-żminijiet sfortunatament il-kotba tal-istorja kienu jkunu miktubin mill-istess barranin. Eżatt. Għax dak hija tibda l-ktib veru. Nagħtik kritik jien għaliex diġà anki f'pajjiżi oħra, pereżempju fl-Italja, dan l-eżerċizzju tiegħi jagħmluh akademiċi barranin fil-Gżejjer Skoċċiżi, dak li jitkellmu bil-Gaelic. Fl-Italja dak li jitkellmu bid-dialett pereżempju ta' Cuneo, finata fuq tal-Italja jew ta' t'isfel. Inti meta tagħmel din riċerka dwar poplu, l-iktar ħaġa importanti li tkun isħoss dem dak il-poplu u li inti tkun tifhem sew u titkellem bil-lingwa mhux biss tal-lum imma anki ta' dari. Jiena l-Malti ta' dawn in-nies li hu qadim nafu. Kieku jien ma kontx naf il-Malti ta' 100 sena ilu. Laqas fimthom probabbli. U ma kienu jgħalqu, ma kienux jibqgħu jitkellmu għax jgħidu dan mhux ħajjifhimna. Fil-fatt inti semmi fil-ktieb tiegħek li saret ċertu ħsara wkoll minn antropoloġisti Maltin. Ejwa dik rajta wkoll inti. Jiena ma qrajtux kollu għadni, ma qrajt ħafna minnu. Li meta jmorru biex jagħmlu dawn l-intervisti ma dawn l-anzjani ħafna, pereżempju, ikellmuhom anke bl-Ingliż. U daw mill-ewwel niżru barriera. Mentri Steve hawnhekk ta' u min jaf il-Steve jaf li Steve anke f'ħajtu jipprova jsib il-kelma Maltija il-ħin kollu, ġveru, akkost li xi kultant il-kelma Ingliża tkun daħlet iktar u iktar faċli li nużawha. Steve jipprova jagħmel il-ħin kollu, ġifieri nimmaġina li meta kont qed tintervista l dawn in-nies kellek xalata. Fil-fatt ġibt xi ritratti wkoll li jekk ikollna ċans li narawhom. Iva, jekk id-direttur irid jitfa' xi ritratti. Xi wħud minnhom nikkummentalek għaliex huma uniċi, pereżempju fuq il-Verovija Ċikku Qasa isemmi li il-passiġġieri
Speċjalment dak Taf li li naħseb jkunu. ħafna Maltin nixtieq li Lewis jerġa' jurina ritratt tal-ferrovija. Qatt maraw ir-ritratt tal-ferrovija. Jekk Lewis jista' jerġa' jitfgħu dak ir-ritratt, kompli tkellem. Dik qiegħda fl-istazzjon ta' Birkirkara u dan jgħid kif kienu jsiru mimli nugrofon. Għas sempliċi raġuni li daw ta' klassi l-baxxa ma kienux ikunu magħluqin kif kienu l-oħrajn ta' klassi għolja. Qed tifhem u hemmhekk ġbart Anja, ġbart ta' mill-Ħamrun, ta' Rużar Lama. Rużar Lama li għal ma jafx kien għaxqi u dak iż-żminijiet peress li ma kienx hawn servizzi soċjali għad-diżabbli kien jew jannu jew ibijaw il-larinġ jew ibijaw il-frott biex huma jkollhom l-għajxin tagħhom. Spjega tajjeb ukoll wieħed mill-irrakkonta l-qfief tagħhom kif kienu u li fejn l-istazzjon ta' Birkirkara kien ikun mimli nies bejjija jbijaw il-larinġ u tibda tara dik l-istampa kolorita l-immaġinazzjoni meta qed jitkellmu daw l-anzjani toħroġ wis sabiħa. Jekk qed naraw ir-ritratti l-oħrajn, issa ngħidu aħna. Lewis tista' titfa' ritratti l-oħrajn? Id-direzzjoni dan huwa Kemmuna. Dan il-ktieb kixef tefa' dawl ġdid fuq Kemmuna li sissa ma kienx iddokumentat. Ħafna drabi din hija l-familja Portelli li qed naraw fuq l-iskrin. Il-familja Portelli dak kollha aħwa. Familja ta' 18 l-aħwa. Kienet abitata ħafna Kemmuna dak iż-żmien. Kemmuna kienet anki taqbes il-mitruħ. Issa li kien ġara fis-snin 20 kien Żamit Kutajjar kien ħada u qabbel lil Kemmuna lil ammont ta' bdiewa, ħafna minnhom kienu qawċin jew mill-Melliħa jew San Pawl il-Baħar u mill-Miżib u dawn allura rridu jsostnu l-familja tagħhom li t-tfal tagħhom daw jagħmluhom Kemmuna u jwelduhom Għawdex. Issa, il-familja Portelli kienu joqogħdu fil-batterija ta' Kemmuna li tħares lejn il-marfa. Mela meta tmur Kemmuna dan il-ktieb huwa għodda perfetta għalik. Għaliex il-kapitlu ta' Kemmuna jgħidlek pereżempju l-kamra li bena Karmenu li qiegħed hemm li kienet biex jaħżen il-patata tgħid għalhekk m'għandix twieqi di mela mhux għax nesa biex il-patata f'Kemmuna biex ma tifdarx. Allura inti għandek l-interpretazzjoni tal-istorja. Hemm ritratt tal-forn ukoll x'imkien ma nafx ġibtulniex fil-ktieb qiegħed. Kien hemm il-forn Kemmuna li llum huwa abbandonat sfortunatament. Imma ħajkun hemm azzjoni dwaru. Imma Kemmuna l-uniku forn f'Malta u Għawdex u Kemmuna. Imma qiegħed f'Kemmuna li kien komunitarju. Daw kienu jiftehmu min ħajibda isaħħan il-forn. Min jaħbes il-ħobs, l-oħrajn jaħsbu il-ħobs tagħhom wara li jkunu għamlu l-għaġna bil-qamħ tagħhom. Immaġina kemm kienu sostenibbli. Il-problema li kellhom li Kemmuna m'hemmx injam. Allura kien ngħidu aħna Portelli, tal-familja Portelli, waħda minnhom kienet tmur mal-blat biex jissib xi kaxxa tal-injam fuq il-baħar inixfuha biex kienu jbatu wkoll il-tbatija toħroġ ċara, però taf xi joħroġ ċar ukoll. Ir-rispett. Kellhom rispett lejn nies tal-iskola għax kienu jafu li l-iskola ma tiġi it-tagħlim ma jiġix waħdu. U kienu kulħadd ir-reba tal-flus ma tikminitx tikmanda kollox, f'liema sens li huma min kien hemm ċertu rispett. Qabel xejn il-bdiewa jekk inti bidwi ditturu għajjura l xogħolok. Is-sajjieda kienu sajjieda tal-mistier li jifhmu fis-sajt. U għalkemm ftit qabel li kienu ħajamlu jirrebellaw kontra r-regolamenti tal-Ingliżi, però kienu jaraw li il-ħut tagħhom ikun mibjuħ kif suppost ma kienx hawn kompetizzjoni bis-suq miftuħ bħal illum. Pereżempju, in-nies kienu jinżġu, iġiżżu n-naċ u jagħmlu l-ħut tagħhom. Dan huwa interessanti immens dan taf kemm jingburi bih dan ritratt, dan huwa Giuseppi de Battista ta' Wiċċu minn Għajnsielem. Dat lajt 14-il darba Għawdex biex nintervistaħ. Għaliex għax kont naf li kien l-uniku l-aħħar bniedem fil-pajjiż li jaf dwar id-dajes tal-Latini bil-qluħ qabel ma daħlu l-magni. Wisprobli qed tgħid x'inhu jgħid bil-qluħ jew bil-magni. Meta daħlu l-magni fl-ewwel gwerra dinjija f'dak iż-żminijiet, il-padruni tad-dajes tal-Latini qalu biex naslu Malta aktar malajr, immaġna ma jkunx hemm riħ, mela irridu ndaħlu magna. U mhux kulħadd daħħalha f'daqqa, mela Giuseppi setajtini il-ħajja tal-baħrin ta' dajes tal-Latini, tal-qluħ, bl-ordnijiet għal kull tip ta' qalal għandhom, il-lingwaġġ li jużaw fuq id-dajes li llum kieku kollu ntilef li kieku ma kienx għalih u għalija li ġbartom. Ħallina fl-2011. Giuseppi sa
urini il-bronja, dak il-bebbuxu l-kbir, li kienu jużaw meta jkunu ċpar, immaġinaw, u qed jersaq lejn l-imġar ta' Għawdex, jonfoħ fil-bebbuxu biex mill-art Għawdex ikunu jafu li ġeja dajsa tal-qluħ, ma jmux joħorġu jaħbtu ġo fihom. Għandek imbagħad naraw xi ritratti oħrajn, id-direzzjoni ħaturini Orenzio Grek, Buaddas tar-ras, libsa tar-ram fost l-oħrajn, jinżel f'iħ il-baħar biex jiċċekkja il-mollijiet tal-porti l-kbir biex jara li m'hemmx ħsara fihom. Allura jitfuħ pipe bl-ajjutant jibbatlu l-arja mill-art. U dan qed jitkellem fuq il-ħajja ta' Buaddas ta' qabel il-gwerra. Li ma kienx jara nis fuq l-art U jippreferi jkun fil-qiegħ. U jippreferi jkun fil-qiegħ, dik ta' karta. Mill-birgu. Għandek rakkonti wkoll qabel inkomplu fuq din il-mappa. Għandek rakkonti wkoll ta' Maltin li biex ngħidu hekk bis-saħħa tal-Ingliżi għax kienu jaħdmu mal-Ingliżi u sefru. Kieku daw probabbli qatt ma kienu jisefru. Ċikku, għasa wieħed minnhom. U anki Orenzio Grek. Orenzio Grek minnhom laqas qatt reġgħu marru għalkemm xtaqgħu forsi. Orenzio Grek mill-Birgu qabel xejn kien jien namra ħafna ma' l-opra. Kien ħobb ħafna l-opra. Immaġinaw mela għandek Buaddas li jħobb l-opra. Forsi fil-ħajja tal-lum laqas għandna dik ir-realtà, imma ġifi qed nipprova nurik li dawn in-nies kienu kolti. Kienu nies ta' kultura, imur it-Teatru Real, l-opra ta' Rigoletto kien jaf il-klim kważi bl-amment. Ġifieri ejja ma narmux li nies tal-bieraħ, palli kutejtu dawk ignoranti kienu dak ma jafu xejn. Anzi, li ġara kien li għamilna 20 ta' snin li l-istudju tal-poplu tagħna u l-erf inqata fil-fatt jiena nsemmi Simon li il-rajja x-xjuħ bli ħorġu bil-mos u n-naċ kienu jarfu kull xitla bil-fjura tagħha. Għaliex hija tajba, jekk ix tajba l-borma, jekk ix tajba bħala bduwa mediċinali, jekk ix tajba għal-mos u n-naċ jew għal-fniek, jekk ix tajba għal-firxa. Qed naġlek għax minnu żabizbaqa. Hemm ukoll il-lob li kienu jilagħbu tfal, xi ħaġa oħra li ntilfet. Inġabbar minn Whitline. Fil-lob mhux fuq xi computer. Jiena minn Whitline għall-grazzja tal-Alla ngħidlek, għaliex wieħed mill-postijiet sbieħ ta' Malta. U Whitline l-istorja soċjali tiegħu ma kienitx inġabret u fost l-affarijiet dak Whitline fi żmien il-gwerra. Araw kif kien il-bellezza tiegħu kollu raba. Dik fejn hemm dik ir-roqqa fil-ġemp hija fejn inbniet il-Knisja fis-snin 50 li tinbena, imma raw il-ħamrija kemm sinjura. Jiġifieri hemm wara Whitline meta tissemmu prodotti bikri peress li aħna fuqna tal-Vant l-uċuħ tar-raba fost l-ewwel postijiet li jseħħu kien Whitline. U fir-rakkont ta' Whitline li qalt li Pawla Merċieqa, il-kuġina Tommi, it-tarif li tatni pereżempju ħareġ biċ-ċar. Ix-xogħol li kienu jagħmlu n-nisa u x-xogħol li jagħmlu l-irġiel. In-nisa inaqqu l-qoton, il-bejta tal-qoton, jagħmlu l-gambli, l-irġiel jagħmlu x-xogħol ta' strapazz. Dan il-ktieb għalija huwa naħseb qed jgħidu li l-intela vojt fuq dawn in-nies li kienu minsijin imma llum tajthom leħen. Ekku, bla dubju ta' xejn kieku dawn in-nies baqgħu nies minsijax daw kif edna nies tat-triq li kienu jibbijaw l-affarijiet, però li bis-saħħa tagħhom jien l waħda jienu naqra affarijiet li forsi b'xi rakkont il-bot ftakart x'kien qalna n-nuwi, però issa nista' kien għaddihom lill-uliedi. Li żgur daw ma stax nirrakkontahomlhom bdil bl-eżattezza kif qegħdin dokumentati f'dan il-ktieb. Memorja kollettiva tagħna. U jiena l-ekstidenta għax inħoss li ktieb bħal dan huwa rigal lis-soċjetà, rigal lill-pubbliku. Is-sena d-dieħla t-tieni volum. Ekku, s-sena d-dieħla u nerġa' nistiednek jekk ikun għandi l-programm. Grazzi lilek u lil min qed jarana. Steve, f'isem Agenda Bookshop għax aħna l-kotba mhux ngħidu biss li huma importanti, nirregala lek dan il-ktieb għaliex aħna dejjem nisħu dwar l-importanza tal-qari. Dak huwa ktib bl-Ingliż, tiegħek huwa bil-Malti, taqraw bil-Malti jew bl-Ingliż mhux importanti, l-importanti huwa li taqraw u li t-tfal tagħkom jaraw lilkom taqraw. Grazzi tal-attenzjoni u l-kumplament tas-sera tat-tajba fuq One.
A20 minuta jirringrazzja lil Go, Highlight Zone, Agenda Bookshop, Unique Taste u Kemi Mart bi prodotti Yves Saint Laurent.